F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla l-prime time ser nospita lil kantawtriċi Moira Staffraċ. Meta titkellem ma' Moira mill-ewwel tirrealizza l-enerġija li għandha l-ħajja. Il-kuraġġ li bihom affaċċat is-sitwazzjonijiet. Is-sitwazzjonijiet li xi kultant kienu ibsin. U Moira tirrakkonta li f'dawn is-sitwazzjonijiet ibsin sabet refuġju fil-mużika u falla. Fil-fatt Moira temmen li bniedem mingħajr Alla f'ħajtu huwa letteralment buqar vojt. Niltaqgħu ma' Moira minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time tal-lejla illum it-tlieta. Il-mistiedna tiegħi ħatħlif Moira Staffraċ. Hello Moira, kif int? Okay, thank you. Is-sera tat-tajba, grazzi. Grazzi. Tal-li aċċettajt istadina. Jien ħanħu posti biex mill-ewwel noħodlok id-dettalji għax għandna ħafna xi ngħidu llum Moira. Ta' vera? Mela ta' vera dik. Isma' fil-għaxija tkun kwieta, fil-ħodu issa murtal tkun. Moira. Mela qsajjien. Issa mkun jom. Moira Staffraċ. Data ta' twelid? 25 ta' Jannar. Mela l-ġimgħa li għaddiet iċċelebrajt. Iva. Happy belated. Fejn inti mwilda Moira? Mela jien twilit ħattart. Tart? U trabbejt ħaltarxin. Ħaltarxin. Professjoni? Kantawtriċi. Kantawtriċi. Moira, intom tlieta jew erba' qegħdin aħwa? Erba. Erba. Ġifieri inti tiġi it-tieni waħda. It-tielet. It-tielet. Jiena kont iż-żgħira għal 12 sena, u mbagħad ġiet oħti warajja. Wara 12 sena daqshekk. U għamel żmien il-papa kien xorta baqa' jgħid liż-żgħira. U mbagħad ovvjament. Indrat is-sitwazzjoni. Meta tkellimt ma' Roseanne li tiġi ikbar minnek. Il-kbira Roseanne. Qalt li Moira sal-11-12 qalt li kienet vera kwieta. U mbagħad ġara, meta ddeċidejt li tbiddel il-kwaddarobba? Naħseb iktar minn 11-12 ta' naħseb kelli xi 14-15. Għax jiena il-parents tiegħi ma tantx kienu jħalluna noħorġu ħafna, fimt tipo bqajna żgħar. Mbagħad meta kemm kellek żmien biex meta mortejx Londra? Meta mort kelli xi 19. Ta' dar mill-ewwel aċċettaw li tmur l-Ingilterra. Iva. Dak iż-żmien it-teknoloġija mhux bħallhom anke biex iżżomm kuntatt iktar diffiċli. X'teknoloġija kien hemm xejn. Biex letteralment biex iċċempel nimmaġina. Kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija kelli dejjem tipo a date mal-familja illi xi 7:30 ta' fil-għaxija inċempilhom minn telephone box. Borza coins, Borza coins biex indum, fimt? Dak il-ħozz ikoni kull meta tiffaċ jinstema. U toqgħod tisma' ġifieri n-nies jikkomplejnjaw għax qegħdin jistennewni, you know what I mean? Kif jinbidel iż-żmien. Però Moj, dak iż-żmien għalik mużiċista, kantawtriċi kantanta, kif tiddeskrivi għal Londra, nimmaġina? Ifhem jiena għalhekk tlajt l-Ingilterra, għalhekk tlajt Londra, for that reason. Għax jiena hawnhekk kont nieħu tuition, l-unika tuition li kien hawnhekk il-klassiku. U jiena qatt ma rrid insegwu l-klassiku. Allura ma kellix option oħra ħlif nitlaq. Sib job, a day job biex inkun nista' ovvjament ngħix. Finanzja l-istudju. Kont ngħix għand waħda Maltija u konna ħafna ħbieb fl-istess dar u mbagħad bdejt auditions. Niftakar I auditioned for a rock and blues band u out of 36 singers għażlu lili, ġifieri dik kienet għalija achievement kbiru. U minn hemmhekk bdejt it-triq tiegħek fil-mużika. U mbagħad ovvjament u mbagħad kont nistudja l-voice ukoll.
Mojra, meta konna qed nitkellmu ftit tal-ġenet ilu, qed li dil-frażi li vera laqtitni, qed li bniedem mingħajr Alla f'ħajtu litteralment isu buqar vojt. Għaliex? L-ewwel nies Alla krejana. It-tieni ħaġa Alla huwa isu jiena għalija Alla huwa l-boxla tiegħi. Qed tifhimni? Ġifier mingħajru tiġi bla boxla. Ġifier tiġi direzzjoni fejn, tajmi? Għalik importanti li kuljum titkellem ma' Alla? Kuljum, u dal-aħħar dejjaqtu naqra ġifieri. U naħseb dejjaqt lilkom ukoll. Le, assolutament. Mojra, sirt spiritwali daqshekk wara s-sitwazzjonijiet li offritlek il-ħajja jew minn dejjem kont hekk? Le, jiena minn dejjem kont hekk, jiena fem trabbejt familja maquda, trabbejt familja b'ħafna valuri insara tajt. Kont nattendi l-iskola il-Immaculate Conception School ġo Tarxin, ġifieri sorrijiet Sisters of Charity. Inti u Chris għamiltu snin id-doqqu l-qudiem. Umbat għamilna jien umbat meta kbirt ovvjament u żewġtu hekk, jien u Chris konna għattajna, naħseb għamilna xi 10 snin indoqqu nkantaw il-quddisa tas-Salezjani ta' nofsinhar. U barra minn hekk ħan irriversja naqra. Meta konna għadna noqogħdu ħal-Tarxin, jien kont inkanta l-quddisa tad-9:30 tal-Knisja tal-Erwieħ. Ġifier min jafni dak konna neighbors u hekk. Jiftakru, fimt, jiftakru. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Mojra f'Novembru li għadda, tajt wirja li għamilt letteralment ġimgħa sħaħ imsakra d-dar taħdem fuqha. Ejdinna naqra x'għamilt. L-ewwel nies is-sitwazzjoni minn xi xaddejt u kollox affettwatni ħafna my health, insomma. Ovvjament affettwat li daqsxejn il-vuċi wkoll, allura biex żgur jiena nagħti kunċerti tajbin, 100% kemm jista' jkun, ingħalaqt id-dar għamilt xahar kważi xahar u nofs. Nirrehearsja, nistudja, inserraħ leħni, qed tifhimni, nieħu l-kura, u waħdi u nkellem il-Chris. Chris, it-tejni nagħmel hekk, Chris sibli di, Chris hekk ħattlu rasu l-Chris żgur. Imma min ġie jara l-ispettaklu? Irnexxieli, irnexxieli. Kien spettaklu tajjeb ħafna. Irnexxieli, iva. Il-Foo Fighters u l-ġeneru tagħhom huwa l-elementi tiegħek. Eżatti. U mhux Foo Fighters biss kelli, u mbagħad ġimgħa qabel Foo Fighters kelli wkoll ħadd sehem f'kunċert jismu Momenti li jsir għall-hospice. Ġifieri, u kien hemm attendenza kbira wkoll. Mojra, l-ewwel wirjiet tiegħek waħdek fuq il-palk, fil-ħin meta kont taf li fadallek ftit sekondi biex titla' fuq il-palk, hemm l-udjenza kollha fuq bil-qiegħda l-estet jistennewk, hekk xi ħsibijiet bdew għaddejjin minn rasek. Ara biex ngħidlek il-verità, l-ewwel darba li dert fil-pubbliku kienet f'Mużika f'April. F'April li għadda tas-sena l-oħra. Laqas nafx laqatni. Ma nafx laqatni. U ħanajdlek meta ġejt ftija jumbat, meta Kit Demikoli tela u għamilli intervista żgħira u rajt dawk ir-ritratti warajja. Għax hemmhekk imbagħad letteralment. Hemmhekk isni Mbagħad it-tieni darba illi mbagħad kelli xi kunċerti żgħar, ġifieri udjenzi żgħar, però mbagħad naħseb l-iktar kunċert mhux sibta tqila imma għax l-aħħar darba li ħadsem fir-orkestra jiena ma' Chris ħadsem. Allura meta kont qiegħda backstage qed nistenna nisma' l-ewwel 4 noti tas-song tiegħi li se nkanta jiena, dak il-ħin ħsibt fi Chris. Normali, huwa naturali. Mojr, waqt li qed nirriċerkaw għal dal-programm, waqt li bdejna naraw il-filmati antiki tiegħek, letteralment, kulħadd l-uffiċċju tal-produzzjoni, il-producers femminili, kulħadd jistaġeb bl-outfits tiegħek, l-outfits tan-90s, waħda isbaħ mill-oħra u letteralment sħiħa kien hemm fl-uffiċċju. U ma stajniex ma nagħmlux dal-filmat biex naraw naqra l-outfits tiegħek.
Dawk l-outfits kollha għadhom jistgħu jintlibsu llum il-ġurnata wkoll. Iva, nixtieq insemmi lill-mami, il-mami kienet tħejtli, jew tħejtli kif tajda, ma nafx. Jiena inħejt sissa, jien inħejt ukoll, aħna kollha kważi inħejtu. Ġifieri anke meta konna nitraw on stage u Chris, kont nagħmillu t-t-shirts jien. Għax ifhem, I mean, biex ikollok xi ħaġa oriġinali hux, li taf li se titla' moħħok mistrieħ li mhux se ssib il-ħadd li beż bħalek. Isma' kurzitax bdew isaqsu l-uffiċċju. Dawk l-outfits għadhom għandek. Għatandi xi ftit minnhom. Yes. Mojra, ftit tal-ġimgħat ilu jew ftit tal-ġurnat ilu fuq is-socials tiegħek tfaċċa ritratt li ħanaraw minn hawn ftit ieħor. Fej fuq wara jekk raj tajjeb jien hemm microphone naħseb qiegħda ġo studio. X'ħajjiġri? Nista' narah ir-ritratt? All right. Okay. Anzi, ħanejlek x'ħanamlu. What's brewing? Ħanejlek x'ħanamlu. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami. Kif niġu lura trid tgħidli what's brewing tajjeb. Okay, all right. Ħammorru għal ftit riklami. All right. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida. Speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għalina n-nisa l-uġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-uġieħ tal-period sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopommi ma' konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski ommi ma'. Soup so good, everybody wants some. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem, xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-kantawtriċi Mojra Stafraċi meta titkellem ma' Mojra meta titkellem miegħek mill-ewwel tirrealizza l-enerġija li għandek għal-ħajja li hija xi ħaġa sabiħa. Mojra ftit tal-ġimgħat ilu fuq Facebook u Instagram tfaċċa dan ir-ritratt fejn qiegħda ġo studio fuq ix qiegħda taħdem għejdin nara. Ma tax nista' ngħidilkom wisq, però ħanajdilkom xi ħaġa żgħira. Se jkun hemm sorpriża għaż-żmien tal-Eurovision. Mux se noħsen fil-Eurovision jien, right? Tafu, palma tafu jiena waħda mill-Eurovision Advisors ma' Paul, Jordu Majna, Mike Spiteri u Ludwig. Pero niqaf sem ma nistax. Mela ma fadlinniex ħafna nistax. Ma nistax nirrevela xejġri, pero għandkom sorpriża. Mojra. U din is-sorpriża min irrid ġifieri minnu daqshekk kurjuż. Segu l-Eurovision. Mojra, fil-ġimgħat li għaddew, fix-xhur li għaddew, il-Maltin, il-followers tiegħek u rawk ħafna mħabba. Ħafna. Biex ngħidlek il-verità, laqqas qatt ma pretendejt li jien daqshekk maħbuba.
Li hija xi ħaġa Bis-serjetà sabiħa. kollha. Bis-serjetà kollha illi naqra l-kummenti u nikbi bis-serjetà. U ħanqermakom illi jiena kelli għaddejt minn 3 snin buraxka kera, tlift il-mami, il-papa u l-Chris. U ejjejt nikbi. Iddejjaqt nikbi. Naħseb dejjaqtkom tarawni nikbi. Assolutament. Bħalissa bidmuħ fajneja u nitħax. Pero nġilet biex Pero mojn, inti qed issemmi li bkejt huwa naturali meta tgħaddi minn sitwazzjonijiet. Iva, Però rejt kuraġġ kbir għax qed hawnhekk żvugajt fil-mużika, ħdimt ħafna, erġajt tellajt il-livell tiegħek, erġajt tajt wirijiet kbar li mhux kull artist u laqqas kull persuna mhu kapaċi jagħmel il-comeback kif għamilt inti b'daqshekk grinta. Tridu tkunu tafu għaliex għax tant kont ħażina illi bżajt li ħanibqa' taħta. Li letteralment il-mużika ġalek. Illi kelli nitlaq il-barra u bdejt ngħid il-kulħadd involvuni, irrid inkanta li ċempluli involvuni. U mbagħad it got to a point illi tant ħadd ħafna affarijiet illi mbagħad ġejk l-estrem liħor mbagħad. Napprezza ħafna tal-li sibt il-ħin biex tiġi niltaqa' miegħi l-lejla. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Ħan nittopjawlek il-pentri grazzi għal kuċina d'oro. Jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll biex taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku għalik għandna numru ta' vitamini berokka. Biex talaq il-ġurnata bl-aħjar mod, għalik għandna numru ta' tejt jogiti, tejt naturali, b'toma perfetta biex inti żgur talaq il-ġurnata bl-aħjar mod. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktib bil-fuq minn 40 riċetta, kollha kemm huma tajbin, però ma tħossikx gilti li kiltom, kif ukoll grazzi għal Nem Candles, kull filgħaxija ħatiftakar fina, għax għandna lik xema li meta tixela żgur ħatikrea atmosfera mill-isbel. Il-laħwa kemm tajtuni affarijiet. Grazzi ħafna. Do I deserve all these things? Ħaqek. Thank you very much. God bless you. Thanks. Lilkom telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla ħaniltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija, però jekk għandkom kelbu qattus id-dar, għandi appella likom. Għandna kompetizzjoni għaddejja fl-imkien ma' Purina Proplan. Irridu naraw il-klip ta' testakom. Irridu naraw ritratti tal-klip ta' testakom bit-tema il-karnival. Ibatuli dak il-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew nkella Instagram u mbonnici.tv u jekk intom tkunu rebbieħa ħajgawdu il-klip ta' testakom għax grazzi għal Purina Proplan ħajrbħu pet food. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla ħaniltaqgħu għada. Il-lejl tajjeb u saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Elif Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.